Insemmilkom u nistedinkom għall-20 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Papa Franġisku irrepeta kelma matul il-pontifikat kollu tiegħu sa nhar il-Ħadd fid-diskors tiegħu li jagħmel fl-offsinar. Il-Papa jgħid il-pjagi ta' Ġesu huma s-sinjali eterni tal-imħabba ta' Alla għalina. U fil-fatt dan huwa veru. Fil-rakkonti tad-deriet ta' Ġesu wara l-qawmin tiegħu minn bejn l-imwiet, Ġesu dejjem jidher bil-pjagi mqazza tiegħu u nistgħu ngħidu li ser jibqa' l-eternità bis-sinjali tal-pjagi tiegħu fil-ġisem glorjuż tiegħu. Il-Vanġelu ta' nhar il-Ħadd, it-tieni ħadd tal-Għid, fil-fatt nistgħu ngħidu illi huwa ċċentrat fuq il-pjagi qaddisa ta' Ġesu. Ġesu għal darbtej nhar ta' Ħadd jidher lill-apostli tiegħu miġbura fiċ-ċenaklu u għal darbtej jurihom il-pjagi tiegħu. Mhux biss fit-tieni dera wara rikjesta ta' Tumas l-apostlu jdaħħal l-istess idejh fil-pjagi qaddisa ta' Ġesu, fit-toqob tal-imsiemer ta' jdejh u tal-iġleħ u saħansitra fil-kustat miftuħ ta' Ġesu. Xi ġmiel, il-pjagi huma fil-verità is-sinjali eterni tal-imħabba ta' Ġesu għalina, sinjali tal-għotja sħiħa tiegħu fuq is-salib imqaddes. Il-Vanġelu tat-tieni ħadd tal-Għid ifakkarna illi dawn il-pjagi qaddisa ta' Ġesu huma l-għajn tal-Ispirtu Santu u l-għajn tal-maħfra. Urihom idejh u riġlejh u mbagħad bis-saħħa ta' dawk il-pjagi, bis-saħħa tas-sagrifiċċju tiegħu fuq is-salib, se tajtihom l-Ispirtu Santu, ħudu l-Ispirtu Santu. U mhux biss, imma jieħdu wkoll bil-qawwa tal-Ispirtu Santu is-seta illi jaħfru id-dnubiet, illi jwasslu lil kulħadd il-frott veru tal-pjagi qaddisa ta' Ġesu, il-maħfra mid-dnub u l-għoti tal-ħajja ġdida. Ejjew f'dan il-Ħadd, dan it-tieni ħadd tal-Għid, ejjew nikkontemplaw Ġesu illi jurina idejh u riġleħ. Forsi maħniex sejrin indaħlu bħal Tumas idejna fit-toqob tal-pjagi ta' idejh u riġleħ u lanqas idejna fil-kustat miftuħ tiegħu. Ma nistgħu ta' bil-ħaq bil-fidi nikkontemplaw dak il-kustat miftuħ illi minnu toħroġ xmara ta' ħnina divina, xmara ta' Spiritu Santu illi twassal fil-verità fil-ħajja kollha tagħna il-maħfra sħiħa ta' dnubietna. Jalla il-pjagi ta' Ġesu ifakruna dejjem li Alla ħabna sa minn dejjem, iħobna llum u ser jibqa' jħobna għall-eternità. Insemmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.